Ħadd ma weġġa' f'nirien li ħakmu substation li tinsab taħt blokka privata ta' appartamenti fi triq Patrick Stewart fil-Gżira. L-inċident seħħ l-ħabta tas-sija ta' wara nofsinhar wara li żviluppa nar żgħir f'din is-substation tad-dawl. Fuq il-post assistew membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili li kontrollaw in-nirien li ġew żviluppati. Pulizija u tim mediku mill-Isptar Mater Dei wkoll kienu fuq il-post bħala miżura ta' prekawzjoni. It-timijiet tekniċi tal-kumpanija Ene Malta wkoll kienu preżenti fuq il-post biex jassistu lil membri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u jibdew it-tħejjiet neċessarji għat-tiswijiet. Ftit ħalħin wara l-Ene Malta qalet li dawn in-nirien waslu għal qtuħ fil-provista tal-elettriku fl-inħawi li affettwa 3276 klient. Żiedet tajt iżda li l-provista tad-dawl fil-maġġoranza assoluta ta' dawn id-djar u n-negozji ingħatat lura f'inqas minn siegħa. Madankollu dawk il-klijenti mqabbdin direttament ma' din is-substation li ammontaw għal madwar 300 kienu għadhom bla provista u f'dawn il-każi kienet qed taħdem biex issolvi s-sitwazzjoni fl-iqsar ħin possibbli.